Inselmulkom u it-triq tagħna ta' din il-ġimgħa propjament hija minn triq l-ibħra ġewwa Buġibba f'San Pawl il-Baħar. Ħanduru daw il-proġetti bil-baħar. U warajna niftakar konna ġejna tajjeb rajnih jibda dan il-proġett hawnhekk ħajt joħroġ il-breakwater 110 metri biex jipproteġi propjament il-port ta' Marsa Xlokk mill-baħħ. Hemm żiemel qed jom. U biex xiraqli fit-triq l-ibħra San Pawl il-Baħar inkellmu iċ-champion ta' Malta tad-dinja propja imma ċ-champion tagħna tal-ibħra. Kif bdejt? Bażikament huwa xogħolna il-powerboats, ġifieri minn kont żgħirin dejjem bil-powerboats u bdejna ntelqu missieri fit-2002, 2003 kien l-Italja kienu ġejjem Malta l-powerboat u min jorganizza stiednu biex nitlu bħala prova. Jekk tixtuq taraw l-intervista sħiħa ta' Aaron u verżjoni itwal ta' triq tagħna, segu Infrastructure Malta. Infrastructure Malta bniet il-mollijiet ta' fejn il-pista tal-water polo u anka dan il-moll u diversi oħrajn qegħdin jinbnew bħalissa lejn il-bajja ta' San Tumas. Ejwa bilħaq, diħlin issa diħlin issa fil-port ta' l-Imġar fej Infrastructure Malta edha tispiċċa l-aħħar xogħlijiet fuq il-mollijiet u l-iskali li għawaw ġew. U biex xadron warajna aħna nagħlqu triq tagħna ta' din il-ġimgħa ħadgost. L-ibħra u l-ġimgħa d-dieħla min jaf li ma triq ħankunu. Ekku. Għadek għaddej. Għadni bil-moviment.